ersqu l-qoddim u ma' min diġà. Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil jispiraħ u għal dan waqt l-aħħar attività politika tal-Partit Nazzjonalista marbuta mal-Festa tal-Indipendenza u li saret fi Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta. Quddiem numru ta' persuni li attendew sabiex jisimgħu id-diskorsi tal-okkażjoni, primarjament wara li l-Partit Nazzjonalista stess imbotta aktar id-diskors ta' Roberta Metsola minn dak tal-kap tiegħu, il-kap Bernard Grech għażel li jitkellem fuq il-passat. Fl-indirizz tiegħu Grech filwaqt li sellem lil kapijiet ta' qablu inkluż lil Adrian Delija li l-klikka li poġġietu fit-tmun tal-partit għaxtitu minn kap faħħar lill-establishment nazzjonalista. Dan billi sostna kif il-figura ewlenija tiegħu jiġifieri Simon Busuttil jispiraħ. Simon Busuttil jibqa' jispirani. Intat indirizzat l-attività politika Roberta Metsola. L-istess Metsola li anke siti awtorevoli fl-aħħar jiem innutaw in-nuqqas konvenjenti tagħha milli tattendi għall-attivitajiet li saru brabta mal-Euro Pride Valletta 2023. Dan minkejja li jitajt li hija allejata tal-komunità LGBTIQ+. Fid-diskors tagħha Metsola qalet li hi u l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa qegħdin iwettqu ħafna. David Casa u jiena qed inwettqu ħafna. Din id-dikjarazzjoni minn Metsola waslet wara li sikwit jiġi nnutat mill-medja lokali u internazzjonali li dawn it-tnejn jaħdmu qattih kontra pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej. Fid-diskors tagħha Metsola u l-kap nazzjonalista Bernard Grech irringrazzjaw ukoll lil xulxin dan minkejja li huwa sigrit magħruf ġewwa dar ċentrali li jitnejja jużaw lil xulxin għall-iskopijiet politiċi individwali tagħhom. Grazzi lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tal-istedina li għamilli, grazzi. Grazzi Roberta. Fil-waqt li ħareġ evidenti kemm dawn id-dikjarazzjonijiet saru b'mod ikkalkulat, it-tnejn ma jitilfux ċans biex jagħtu l-gambetti lil xulxin anke waqt intervisti pubbliċi. Quddiem numru ta' partitarji nazzjonalisti li attendew għal din l-attività politika, il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla bis-soltu dikjarazzjonijiet imqanqla tiegħu. Gvern ġdid nazzjonalista u l-Partit Nazzjonalista se jkun hawn fil-gvern għalikom. Saħansitra l-attakki u l-ostilità fid-diskorsi ta' Grech u Metsola kull ma jmur aktar bdew joħorġu biċ-ċar. Aħna neqfulu u naraw. Ma' min diġà għam dan u ħbib tiegħi il-Partit Nazzjonalista. Ma naqasx ukoll l-ajjat tas-soltu li kull darba jiddomina id-diskors tal-kap nazzjonalista. Nazzjonalisti! Fejnu il-Partit Nazzjonalista! Hawnhu! Il-Partit Nazzjonalista!